Dan il-katedral imbena fil-post fejn qabel kien hemm il-palazz ta' Publiu, il-protos tal-Gżira li laqa lil Pawlu ta' Tarsu meta dan sofra in-nawfraġġju fit-triqtu lejn Ruma. Il-ktieb tal-Atti tal-Apostli jirrakkonta il-Gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna biħlewa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna il-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet niżda x-xita u kien il-bart. Għadna kemm rajna silta mid-diskors li kien għamel il-qaddis Papa San Giovanni Paolo II meta ġizurna hawnhekk. U għalhekk tajjeb illi nifmu il-kliem tal-Papa biex nifmu is-sinifikat li qegħdin nagħmlu llum. Ħalli bekk tikber fina id-devozzjoni lejn il-qaddis patrun tagħna San Publiu. Nixtieq nafżakom illi bħalissa hawn membri tal-Assoċjazzjoni Publiu ta' Malta li qegħdin iqassmu xi bookmarks u anke kotba u għalhekk permezz ta' dawn l-affarijiet li huma sbieħ ħafna tistgħu tgħinu bid-donazzjoni tagħkom l-assoċjazzjoni. Nirringrazzjakom. Normalmente
Green hand, dal furiale. Għaxija ħabbatima?
All right. Jane ook. Thank you.